Il-partitarji tat-Taljani ħadu gost li nqalgħu l-Ingliżi, iżda ftit wara spiċċa barra t-tim favorit tagħhom ukoll. U tal-Ingliżi ħadu xi ftit ta' sodisfazzjon. Iżda kien hawn sezzjoni ta' nies li ma ħadet pjaċir bl-eliminazzjoni ta' ħadd. Dawn huma s-sidien tal-barijiet. Ma' One News tkellmu kif mill-għada li dawn iż-żewġ timijiet spiċċaw barra bdew iħossu l-effett. Kemm ilhom li spiċċaw l-Ingliżi, Taljani u Spanja jisu spiċċa l-World Cup, qed tifhem speċi anke il-biera stess mill-ewwel ħaf tal-Franċiżi jisu ma kien hawn xejn. Fil-bidu kienet pjazza tkun mlija nies, qed tifhem kważi l-Ingliżi, atmosfera kienet tkun sabiħa, qed tifhem anke biex taqla lira. Taffettwa żguru, Taljani u l-Ingliżi għandhom il-followship qawwija naħseb illi 80% ta' minnu nsegwi l-futbol iżom jew mat-Taljan u mal-Ingliżi u nħossu żgur. Naħseb illi spiċċaw wiskmieni fil-kompetizzjoni. Naħseb taffettwana ħafna hu. Il-Maltin hawn min iżomm mal-Ingliżi u mit-Taljani. Qisu l-interess xi naqra ħajintilef. Qed tifhem? Yes, for sure it's going to affect even the cost average of the spending. Why? Because English and Italians, they are good spenders. Ma setax jonqos li f'buġibba l-iktar li tinħassi għall-eliminazzjoni tal-Ingliżi, anke għaliex l-Ingliżi jixorbu pinta birra kultant. Meta labu l-Ingliżi hawnhekk, memli kien, barra l-pjazza, kullhom kien memli, kulħadd bix-xogħol. Tkellmu dritt l-Ingliżi l-iktar nies li jonfqu jixorbu qed tifhem anke bħala atmosfera, però jisu ma baqax dak il-lant li tgħid World Cup, qed tifhem spiċċi anke l-kwiet hawn ġol pjazza. U issa li l-Ingliżi u t-Taljani ġew eliminati li huma t-timijiet li ser iġibu l-aktar qlieħ. Now it remain Holland, the Dutch people, they are very good spenders, and the others, how to explain to you, how many people from Costa Rica they are here in Malta, and they are willing to spend. Li baqa' arba' timijiet, kulħadd jisu fuq l-Olanda u l-Ġermanja jisu speċi ftit hawn turisti Olandiżi, qed tifhem anke Franċiżi ftit, però Franċiżi kważi ma joħorġux ġol-lokanda jibqgħu, m'hemmx ta' xi tip ta' min isum jagħdu pjaċir u hekk fim, ishom limitati mhux bħall-Ingliżi, qed tifhem? Issa naraw.